Il-fondi Ewropej għal programmi edukattivi twaqfu ftit aktar minn sena ilu wara li l-Unjoni Ewropea għatata lill Ministeru tal-Edukazzjoni f'Malta ma mexiex mal-kriterji stabiliti. Fl-4 ta' Mejju li għadda l-kelliem laburista l-edukazzjoni għolja Owen Bonnici bat itra lill-Kummissjoni Ewropea biex jitlob kjarifika dwar ser jiġri minn issa l-qudiem. Qal li żgħażagħ Maltin jinsabu konfużi bil-gvern jgħid li kollox ġie f'postu u b'rapporti fil-midja jikkwotaw sorsi mill-Unjoni Ewropea jgħidu li għadhom mhux sodisfatti bit-tibdil li sar. Fir-risposta li ntbatet lil Owen Bonnici fil-bidu ta' Ġunju kien ikkonfermat li l-Unjoni Ewropea għadha qed tanalizza l-ispjegazzjoni ta' Malta. Intqal li jkun biss meta l-Unjoni Ewropea tikkonvinċi ruħha li s-sospensjoni tintemm għal kollox fit-tieni parti ta' din is-sena. Evidenza oħra li s-sitwazzjoni għadha l-bot milli tkun normali hija sejħa finta l-applikazzjonijiet li saret f'April mill-Ministeru tal-Edukazzjoni biex jinkisbu fondi Ewropej. Il-ġurnal it-Torċa jgħid li din is-sejħa saret biex tingħata l-impressjoni li s-sitwazzjoni tranġat. Strateġija maħsuba biex tnaqqas il-kritika qawwija li qed taffaċċja l-Ministru Dolores Cristina. Għalkemm is-sejħa tal-applikazzjonijiet kienet riklamata bi prominenza, sa ġimagħtejn wara li suppost intqal li ma' applikazzjonijiet intlaqgħu baqa' ma ħareġ xejn. It-Torċa spjegat kif għaqda partikolari li applikat tkellmet ma' persuna fl-Aġenzija Maltija li toħroġ il-fondi li qaltilhom li l-applikazzjonijiet ġew proċessati, iżda sa issa qegħdin fil-kaxxun.